Wara li sofra l-ikbar telfa elettorali mill-indipendenza l-hawn Bernard Grech qed jinsisti li jrid iżomm postu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista f'messaġġ imxandar fuq l-istazzjon tiegħu u għastqar li huwa ser jibqa' hemm, messaġġ li rrepetih kemm il-darba wara. Ser nibqa' hemm, ser nibqa' nagħti s-servizz tiegħi, ser nibqa' nagħti ħilti kollha u għalhekk. Fil-ġimgħat li ġejjin jinsemmur quddiem l-istrutturi tal-partit biex nitlob mandat b'saħħtu biex nibqa' mmexxi lill-Partit Nazzjonalista biex flimkien noffru gvern alternattiv fis-snin li ġejjin. Min-naħa l-oħra ftit wara li ħarġet l-aħbar li l-Partit Nazzjonalista tilef l-elezzjoni, is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino qal li issa l-partit irid imura l-elezzjoni għal kap. Proċessi interni qed tirreferi għal kif jgħid l-istatut anke wara kull telfa issir elezzjoni ta' kapu xek. Hija waħda mill-affarijiet li jridu jsiru skont l-istatut. Fil-messaġġ li għadda Bernard Grech ftit wara li sar magħruf li l-Partit Nazzjonalista ġarrab telfa elettorali b'dista kbir, Grech spiċċa jwaħħal fiċ-ċekkijiet ta' rifużjoni tat-taxxa u dawk ta' għajnuna addizzjonali. Minkejja il-power of incumbency, minkejja kull attentat f'dawn l-aħħar ġimgħat, inkluż fl-aħħar ġimgħa u nofs fejn ħarġu ċekkijiet biex wieħed ikun jista' jinfluwenza lill-elettorat. Għalkemm l-elettorat irrifjuta lil Partit Nazzjonalista bl-ikbar distak bejn iż-żewġ partiti mill-indipendenza, Bernard Grech stqar li l-Partit Nazzjonalista għadu b'saħħtu. Hu evidenti li minkejja t-telfa il-Partit Nazzjonalista għadu b'saħħtu u għadu hemmhekk. Ftit tal-minuti wara li sar magħruf ir-riżultat elettorali, Bernard Grech wera li xorta ma rċevix il-messaġġ tal-elettorat hekk kif stqar li l-mod tiegħu u għall-mod ta' kif għandu jitmexxa il-pajjiż. Aħna jidrinna li l-mod tagħna se jkun jibqa' il-politika illi rridu mmexxu f'dan il-pajjiż.